Fil-Ġimgħa Ewropea tnaqqis tal-iskart il-Waste Surf tat numru ta' premji lill-entitajiet li jagħmlu sforz biex inaqsu u jisseparaw l-iskart. Bejniethom ingħataw 17,000 euro. Il-kap eżekuttiv tal-Waste Surf Richard Bilokka ringrazzja lill parteċipanti kollha kif ukoll dawk kollha fis-soċjetà li jieħdu deċiżjonijiet kuljum biex inaqsu l-iskart tagħhom. Is-separazzjoni tal-iskart u tnaqqis tal-iskart hija xi ħaġa li rridu nġorru kollha flimkien. Mingħajr l-isforz tan-nies, mingħajr l-isforz tal-businesses, l-iskejjel u l-kunsilli lokali, ix-xogħol kbir li jsir fil-Waste Surf ma jkunx jista' jissarraf f'riżultati tajbin. Huwa sostna li l-isforz qed isir ukoll min-naħa tal-Waste Surf u kif filwaqt li l-pubbliku jagħmel l-isforz tiegħu, il-Waste Surf qed tkompli tagħmel l-investimenti li hemm bżonn biex pajjiżna jilħaq il-miri tiegħu u jkun aktar sostenibbli. Il-Waste Surf qiegħda tinvesti bil-kbir, investiment ta' 9 biljun euro. Is-sena l-oħra ilħaqna l-ikbar rekord fl-istorja tal-Waste Surf ta' materjal riċiklabbli li nbagħat barra minn Malta, imma mingħajr in-nies, mingħajr l-isforz kbir ta' soċjetà ċivili, dan l-isforz ma nkunux nistgħu nsarfuh. Ġifieri aħna nippremjaw il-min jaħdem u nkomplu ninkoraġġixxu s-soċjetà biex taħdem iktar f'dan is-settur ħalli nkunu nistgħu nħallu futur ambjentali aħjar lil uliedna. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li sabiex Malta jkollha ekonomija ċirkolari hemm bżonn il-ħidma ta' kull faxxa mis-soċjetà, żiedet kif premji bħal dawn iħeġġu din il-bidla l-konsum u produzzjoni responsabbli.